għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għall-intenzjonijiet ta' Antonella, nitolbu għall-familja ta' Mary, nitolbu għall-ommi Tessi, għall-oħti Claudette, għall-bżonnijiet tiegħi Rodrik Fenek, nitolbu wkoll speċjalment għall-pajjiżna Malta, għax bħal ħafna pajjiżi oħra għaddejjin minn żmien ta' dalma kbira, speċjalment fejn titħol ir-ruħ. Nitolbu għal dawk kollha li jħossuhom waħedhom, nitolbu għall-familja ta' Doris, nitolbu għall-Grace u għall-familja tagħha. Nitolbu għall-Malta tagħna li ħadet il-mixja ta' Rvina, hemm bżonn li t-tfal tagħna u l-Maltin ta' mezz-età jerġgħu lura għall-ħajja tajba u l-materjaliżmu li ħakem il-pajjiż tagħna jispiċċa darba għal dejjem għax inkella San Pawl il-missier tagħna ikun ġie għalxejn. Viva Kristu Re! Nitolbu għall-familja tiegħi u għan-neputijiet. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jisimgħu l-eżerċizzi f'dawn iż-żminijiet. Nitolbu għall-mara sabiex dak li għamlet jaħdem u jaħdem għall-aħjar. Mulej, iftħilha t-triq biex tmexxi malajr kemm jista' jkun. Grazzi Ġesù talli se tismana. Nitolbu għall-mami tiegħi Tessi Schembri u għazziju tiegħi George Schembri għax għandhom bżonn it-talb. Nitolbu biex il-Madonna tfejjaq il-weġġat tal-passat lil Putin biex is-slim jirrenja. Nitolbu għall-uliedi li ilhom mal-ewwel ġuvni u jgħixu flimkien sabiex jirranġaw is-sitwazzjoni tagħhom u li ilhom snin kbar ma jersqu lejn il-Knisja. Nitolbu għal min hu vera kattiv u meta jweġġa' lil xi ħadd lanqas biss jiddispjaċih. Nitolbu għal ruħ il-kuġin tiegħi Antoine Dalli minn ħalaxaq li ħalla din id-dinja fl-età ta' 37 sena. Qatt mhu minsi u dejjem jibqa' ġewwa qalbna. Qatt jieħmu lej il-misrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Carmela Zara li għaddiet għall-ħajja ta' dejjem fit-28 ta' Marzu 2021 fl-età ta' 91 sena. Qatt minsija minn ulieda Carmelo u Martu Su, Manuel u Martu Josephine, Josephine u żewġa Salvu, Lori Armel ta' Phyllis, Erminia u żewġa Dominic, Mary Rose Armla ta' Bina Gismond, Mario u Martu Antoinette, neputijiet, il-pro-neputijiet, il-pro-pro-neputijiet, Huta, Mark u Martu John, Sunta Armla ta' Endrin, Bosta Raba u Hbib. Għati għomu lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Emanuel Montebello, innakis, li għadda l-ħajja ta' dejjem nar l-10 ta' Marzu 2023, fl-età ta' 76 sena. Infakkar bozza u bimħabba minn Martu Eni, u liedu Carol u Martu Silvana, Dorien u żewġa Paul, in-neputijiet, Christian, Stephanie, Darren u Sara, ħut il-mara u l-familji tagħhom, kuġini, raba u ħbieb. Qatt jieħu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Għalmin tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.